Fl-aħħar ġimgħat ġiet Malta delegazzjoni ta' konsulenti u negozjanti li qed juru interess kbir fi Smart City. Dan l-interess mistenni jġib miegħu numru ta' xogħlijiet ġodda. Meta kien qed jitkellem fl-inawgurazzjoni ta' Laguna Walk il-kap eżekuttiv ta' Smart City Abdullatif Al-Mulla qal li dan huwa riżultat tal-viżjoni tagħhom bħala investituri li Smart City Malta issir l-aqwa destinazzjoni f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li dan il-proġett huwa riżultat tax-xogħol u s-sinerġija li kien hemm f'dawn l-aħħar xhur. Qal li dan huwa proġett nazzjonali u li l-Gvern jinsab impenjat li jarah suċċess u spjega kif dawn l-aħħar xhur kompla jissaħħaħ. Intant iċ-ċerimonja li rat l-inawgurazzjoni tal-Laguna Walk kienet waħda spettakolari. Anthony Tabone f'isem Smart City qal li l-Laguna Walk tagħti ħajja lill-komunità kummerċjali fi Smart City Malta b'xeni meraviljużi u ristoranti. Tabone deskriva dan il-post bħala l-post ideali għal bosta avvenimenti għal pubbliku. Żied li l-post qed ikun infittex ħafna mill-poplu Malti, speċjalment wara numru ta' avvenimenti ta' suċċess bħal Family Fun Weekends, il-Malta Fashion Awards u l-World Cup Village. Skont Tabone l-Laguna Walk għandha l-potenzjal li tiġbed nies minn kull naħa tal-Gżejjer Maltin.